Lura l-programm Kalamita u nitkellmu ħafna fuq il-lob responsabbli. Xi fisser lob responsabbli? Ġifieri wieħed għandu jkun responsabbli tiegħu innifsu anke meta jilab. Aħna m'għadix ngħidu ma tilabx xi ħaġa li forsi tagħtik il-gost u tagħtik ftit adrenalina, ma kif ħankunu nafu li aħna qegħdin nikkontrollaw x'aħna nilagħbu? Kif ħankunu nafu li m'għandniex il-vizzju tal-lob? U flimkien magħna għandna lill-direttur, lill-manager komunikazzjoni Kane Said li jkun magħna minn żmien għal ieħor anke biex ifakkarna u jxelilna dik il-bozza l-ħamra biex inkunu nafu jekk aħniex dan il-vizzju li tep ngħidu huwa vizzju li għalkemm forsi ma jidirx għaliex inti tmur għax-xogħol tista' taġixxi b'mod normali ma qed toħloq dbatija lilek innifsek u lil ta' madwarek. Kejn il-mistoqsija nagħmililek diretta jiena, kif ħankunu nafu jekk dak li qegħdin nagħmlu hux kontrollat jew hux vizzju? Nsallimlek Mariża u nixtieq nibda billi nagħtik l-awgurju tal-festit tajba kemm lilek u kemm lit-telespettaturi kollha. Iva, il-vizzju, kwalunkwe vizzju, huwa suġġett sensittiv ħafna biex tiddiskutih Mariża. Imma fejn jidħol il-lob tal-azzard għandek daqsxejn sitwazzjoni antipatika. Għaliex? Għax il-vizzju tas-sustanzi biex niftehmu, il-vizzju tal-alkohol, il-vizzju tat-tipjib iġor miegħu diversi reperkussjonijiet fosthom dawk fiżiċi. Il-lob tal-azzard minkejja reperkussjonijiet kbar finanzjarji ftit li xejn ġor miegħu vizzji fiżiċi x'qed ngħid, jiġifieri meta tintaqa' ma' persuna li jkun għaddej mill-lob tal-azzard problematiku ma tistax a prima vista tgħid dan għaddej minn vizzju. U laqas huwa immedjat naħseb jiena. Ħa nagħti eżempju jekk inti issellift xi flus dak li jkun ħajtik iċ-ċans biex tħallas. Jew jekk inti serrif jiena eskadejt kemm tiġbed flus il-credit card pereżempju, ħadtik iċ-ċans li terġa' tpoġġi lura flusek, imma ħadtik dawk ix-xarejn. Jien naf 3 xhur, dak li jkun imbagħad jibda jistaqsik, u mbagħad wara jekk ma sarx miegħek ħajibda jmur iħabbatlek id-dar. Allura jista' jkun il-każ li inti sakemm tiġi f'dik l-estremità li l-affarijiet joħorġu fil-wiċċ, inti għandek iċ-ċans il-problema aktar taħkmek jew tiġi f'sitwazzjoni li ma tibdix tara dik il-bl-Ingliż ngħidula point of return, jiġifieri inti tieqaf tara fejn qed tagħmel ħażin u ddur lura. Sewa qed tgħid Mariża, normalment aħna nisimgħu b'każijiet fuq il-linja ta' sapport nazzjonali wieħed seba' li f'mumenti żgħar qed titla' fuq il-faxxa fuq l-iskrin. Fejn nisimgħu persuni li jibdew bil-ftit imma sfortunatament matul iż-żmien jillaxkaw mill-kontrolli tagħhom. Xiġifieri, meta inti tilab bil-lob tal-azzard taħt il-kontroll tal-budget tiegħek, skont il-budget tiegħek u skont il-linja gwida ta' ħin li inti tagħti lilek innifsek, hemmhekk ma fiha xejn ħażin li jiġri li meta nillaxkaw, meta naqgħu għal ċertu peer pressure, meta l-ħolm tagħna, meta l-kilba tagħna tieħu over, hemmhekk sfortunatament il-persuna jibda jillaxka joħroġ aktar milli jmissu minn butu u jqatta' aktar ħin milli jmissu matul l-attività. L-attività tibda toħodlu mill-ħin tal-familja. Tibda iddeffes rasa u tħarbat l-attenzjoni tal-persuna waqt il-ħin tax-xogħol. Hemmhekk il-persuna il-kilba tkompli dejjem taħkmu, ikun tilef il-flus, jipprova jġib dak il-flus li tilef dejjem bil-ħolma ta' dik il-famuża rebħa kbira li kulħadd jgħid jiena nixtieq nagħmel hekk, jekk nerbaħ kif u x'fatta biex ngħixu, kulħadd jixtieq jgħix il-ħolm tiegħu Mariża, imma rridu noqogħdu saqajna mal-art u ma nkunux aljenati mill-ħolm tagħna. Sfortunatament min ibati mill-vizzju patoloġiku tal-lob tal-azzard ibati ħafna mill-aljenazzjoni, jiġifieri jgħix f'ħolma, jgħix fil-ħolma tar-rebħa u kif qed tgħid inti. Bil-mod il-flus fil-but jibdew jitnaqru.
il-bżonnijiet tal-familja nibdew nitfawhom fit-tieni, fit-tielet, fir-raba' post ta' ħajjitna. U hemmhekk jitlu diversi problematiċi, speċjalment meta jkun hemm il-familji, tfal fin-nofs, mhux biss għall-persuna imma wkoll għall-maħbubin tagħna, ġifieri irridu noqogħdu attenti l-lob tal-azzard għandu konnossjonijiet pożittivi, soċjali li ta' ftit nilab dak il-biljet meta il-Super 5 pereżempju tkun għolja. Nilab darbtejn il-lottu fix-xahar. Ta' xortik aħna bil-Malti. Jew persuna anzjana Mariża biex tissoċjalizza tgħix weħda u tmur tilab daqsxejn tombla kif u x'fatta. Allura hemmhekk sakemm kollox ikun taħt kontroll bħal kull attività ta' ħajjitna Mariża ma fiha xejn ħażin. Imma nippruvaw nżommu ma' dak il-kontroll għax kif nibdew niżolqu ftit ftit reperkussjonijiet jibdew jiġu għal wiċċna. Ekku, xtaqt nistaqsik mistoqsija, meta aħna ngħidu xi ħadd għandu l-vizzju tal-lob, qisna f'moħħna jmur u llum iktar faċli minn qatt qabel li inti jew tilab online, imma xi ħaġa repetutament tagħmilha matul il-ġurnata, bil-lejl, hawn min jagħmilek lejl si jilab. U hija xi ħaġa kwotidjana ġifieri ta' kuljum. Però mbagħad jeżistu bħalma ngħidu binge drinkers, jiġifieri ma jxorbu xejn matul il-ġimgħa. U mbagħad issib tulħadd tixrob b'mod annalmanti, ġifieri li tisker qas taf x'inhu jiġri minnek. Jeżisti min jilab ammont konsiderevoli ta' flus u mbagħad jgħaddi pereżempju ġimagħtejn ma jilabx u jerġa' jmur jitlef kollox, jiġifieri u xorta qisek għandek fontu battaltu, ma battaltux radikament bil-mod, imma battaltu f'daqqa. Per eżempju, labt fuq l-idejn, jinnaf labt morġo kazino u labt somma kbira flus. Dawk ukoll huma konsidrati li għandek vizzju, għax il-kelma vizzju hija xi ħaġa rikorrenti għaddejja kontinwament. Ara, it-tnejn li huma ħanibdew minn hekk huma allarmanti. Għaliex? Għaliex jekk inti tilab ftit ta' sikwit ta' kuljum, tilab darbtejn, tliet darbiet matul il-ġurnata, hemmhekk inti iva għaddej mill-vizzju patoloġiku, ġifieri inti spiċċajt bla flus, xi darba l-flus ħaj jispiċċawlek jekk tilab daqshekk rikorrenti, imma fl-istess ħin kif qed tgħid inti jekk jiena f'xahar sħiħ labt darba, imma dik id-darba ma mxejt mal-budget tiegħi, hemmhekk ukoll jista' jitqies bħala vizzju. Għaliex? Għaliex inti f'dik id-darba, darba fix-xahar, għal 12 darba fis-sena, inti qed tiġi darek mal-ħajt finanzjarjament. U qed toħloq problemi kemm lilek innifsek, first and foremost, u nerġa' ngħid, lil ta' madwarek. U kemm il-darba jaħassu nirċievu telefonati mill-persuni tal-madwar li jgħidu ir-raġel tiegħi qed jilab ta' sikwit, jew ir-raġel tiegħi qed jilab dik id-darba u qed imur oltre mill-budget tagħna. Imma jekk il-persuna li vvizzjat ma jaċċettax li għaddej minn problema u għandu bżonn is-support, għal xejn il-qraba jċemplu. Il-parir li l-fondazzjoni tagħti u li flok dik it-telefonata għas-support l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu huwa li npoġġu bil-qiegħda madwar mejda mal-persuna u nikkjarifikaw x'ikun għaddej. Persuna kun jista' żbalja darba Mariża, żbalja darbtejn, imma mat-tielet darba jirrealizza. Hemmhekk noqogħdu attenti niddifferenzjaw bejn vizzju u persuna li għadda minn mument ħażin u żbalja. Kemm il-darba rridu nibqgħu nippruvaw sakemm dak li jkun jammetti għax ħafna minn dawn il-persuni l-ewwel ma jirrikorru għall-gideb. Yes. Kemm nistgħu Mariża? Diffiċli, il-mewġ tħossu il-ħin kollu kontrik, imma kemm jista' jkun inħabtu fuq dak il-bieb sakemm jinfetaħ. Diffiċli kif qed tgħid inti li persuna jammetti, normalment persuna jibda bi ftit fl-aħħar tal-ġurnata jispiċċa fixxa. Nisimgħu b'każijiet fejn intilfu businesses, intilfu proprjetajiet. Importanti li ma naqtawx qalbna. Imma importanti wkoll li jekk il-maħbub tagħna, il-partner, ir-raġel tagħna jew il-mara tagħna tkun għaddejja mill-vizzju ma nitfawiex kompletament f'negattività, f'delli kraħ, speċjalment nisimgħu b'każijiet fejn
mal-ewwel komunikazzjoni li hemm vizzju fin-nofs jinqata' l-kuntatt, pereżempju il-mara taqta' l-kuntatt tat-tfal minn mar-raġel. Le, kulħadd uman. Anzi għandu aktar bżonn dak li jkun li jsib is-sostenn. Ekku, u ma jfissirx li għax missieri għax ommi għaddejja mill-vizzju hemm xi ħaġa li mhux fin-norma tal-bniedem. Aħna kulħadd uman, kulħadd jiżbalja, Mariża, u min jiżbalja darba u jirrealizza, u min jiżbalja mit-telf darba u ma jirrealizzax fortunatament. Il-vizzju qiegħed hemm, imma s-sapport qiegħed hemmhekk ukoll. Eżatt, qegħdin naraw hemmhekk il-mod kif wieħed jikkuntattja il-fondazzjoni wieħed 777 huwa l-iktar naturalment metodu faċli illi wieħed jista' jċempel anke biex jieħu parir jekk induna xi ħadd fuq ix-xogħol, xi ħadd mill-qrabat tiegħu għaddej minn din it-turbulenza f'ħajtu importanti li tieħdu azzjoni. Għaliex imbagħad magħha marbuta u żura problemi oħra. Ġifieri kemm jista' jkun individwaw kmieni dejjem tant l-aħjar iċċemplu anke tieħdu parir anke kif wieħed għandu jressaq lil persuna konċernata lejn il-fondazzjoni biex jingħata l-għajnuna neċessarja. Kejn, awguri lilek it-tim kollu naturalment tiegħek u ġvera tal-fondazzjoni tagħmlu ħafna u ħafna ġid. Nisna ntambru kemm intambru jibqa' dawk il-persuni vulnerabbli li sfortunatament jaqgħu għal dawn it-tip ta' vizzi, però l-għajnuna qegħdin hemmhekk a dispożizzjoni ta' kulħadd. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Grazzi. Se inkomplu bil-programm Kalamita, importanti nfakrukom illum hija l-ġurnata ta' qabel tal-aħħar għadha l-aħħar ġurnata fejn intom tistgħu tkunu solidarji ma' dawk il-persuni li għaddejjin minn ħafna saram u mart, qed nirreferi għal dawk il-persuni li nataw il-kura anke barra minn pajjiżna u jsibu li l-Community Chest Fund bħala spalla illi b'xi mod jew ieħor isibu l-għajnuna neċessarja u għalhekk importanti li aħna li forsi llum qed inħossuna tajbin. Ejja naqdu dik il-10 euros, dik l-10 euro nċemplu ħanatu l-għajnuna tagħna. Hemmhekk għandkom in-numru ħalli nkomplu nkabru s-somma ħalli għadha l-eċċellenza tiegħu nagħtuh dak ir-rigal sabiħ li qed jistenna minn għandna l-kol bħala poplu Malti u Awċi. Inkomplu bil-programm Kalamita.